li hija waħda mill-pedamenti pilastri ta' din il-Knisja bil-grazzja tal-Alla ma li jkompli jżomm idejk fuqha u fuq iż-żewġa u l-familja kollha tagħha. Mari Xerri ordnata taħt il-Ministeru ta' Nations for Christ. Issimgħu il-kelma tal-mulej minn dan il-fom u l-qaddija tal-mulej. Alleluja. Mela, alleluja, grazzi Ġesu dejjem mhux hekk. Nirringrazzjawk mulej u nonoraw l-Ispiritu Santu bħal dejjem biex jieħu over. Nirringrazzjaw il-Pastor Gordon ukoll li tagħna dan il-privileġġ biex naqsmu dan il-messaġġ li l-mulej oġbu jaddi lejla lina biex nemmen li ħajtina kuraġġ u ħajibnina ħafna bħal dejjem ovvjament. Imma nemmen li hija kelma prattika. Għax ħafna drabi il-kelma talla verament hija kollox, hija l-pedament, imma rridu nkunu nafu wkoll kif natwawa f'ħajjitna, importanti dik ukoll. U ħassejt ħafna fl-ispiritu tiegħi dalgħodu hekk meta bdejt nitlob din il-kelma hekk irrid nara lill-uliedi iktar rebbieħa fil-ħajja. Irrid narhom iktar jimxu fl-abbundanza li jibni ġabilhom. Għax nistgħu nimmaġinaw hekk meta jara minnu liedu jaqtu qalbhom fil-ħajja l-mulej ma tantx hija xi ħaġa sabiħa. Harassment u turment u tfixkil u ostakoli jew kemm trid ma saqajna. Imma grazzi mulej illum ħanaraw li aħna rebbieħa fuq dan kollu. Bil-qawwa ta' Ġesu Kristu u bil-qawwa tal-Evanġelu għax it-tajtil ekku ħanaraw kif it-trasformazzjoni li fil-qawwa tal-Evanġelu l-inna għalina aħna għandna bżonna. It's not an option. Għandna bżonn li nkunu trasformati għax inkella ma ħanamlu xejn fuq it-tfixkil ta' din id-dinja. Mela l-ewwel ma ħnibdew ħammorru mal-ewwel fuq l-Iskritturi. Għax wara kollox aħna ma nagħmlu xejn hekk ma jkollniex kollox backed up bil-kelma mqazza talla. U ħanibdew b'Rumani 12. Rumani 12, 1 and 2. Fejn tgħidilna nitlobkom ħuti għal ħnina talla offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj. Qaddis joġob lill-Alla jiġifieri il-qima spiritwali tagħkom. Timxux max-xejra ta' din id-dinja. Timxux, tkunux bħala id-dinja, iżda nbidlu, ittrasformaw. Ridna trasformat il-mulej qed jgħidilna inbidlu, mhux jekk joġobkom qed jgħidilna inbidlu. Skont it-tiġdid, jiġifieri the renewing ngħidu b'Ingliż, renewing of the mind, alright? Skont it-tiġdid ta' femmitkom. Għal xiex? Biex isselħilkom tarfu x'inhi r-rieda t'Alla. X'inhu t-tajjeb li joġbu, x'inhi perfett. Ġifieri jaqbellinna sewwa. Meta l-mulej jgħidilna biex nagħmlu xi ħaġa dejjem għax jaqbellinna, għax hu għandu kollox. Aħna għandna bżonn il-ħin kollu, sewwa id-direzzjoni u l-management tiegħu. Se mmorru wkoll 2 Korintin 5:17. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Hemmhekk qed naraw il-kreazzjoni ġdida. Okay? New creation. Issa, l-ewwel Petru 1:23. Imma il-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Jiġifieri m'għandux ikollna ebda dubju u x'se sseħħ. M'għandux ikollna. Hawnhekk qed jgħidilna din tibqa' għal dejjem. Ħafna drabi aħna naqtu qalbna u ma narawx dak li għandna naraw f'ħajjitna għax niddubitaw. U x'se taħdem għalina l-kelma. Issa hawnhekk qed jgħidilna imma l-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Din il-kelma tal-Evanġelu.
li kien imxandar lilkom. Qed ngħid jiġifieri għall-kelma ta' dik li hawn miktuba tal-Evanġelu li ġie mxandar lilkom. Dik hija il-kelma li tibqa' dejjem di. Ġifieri ta' inna miktuba, orajt qiegħda f'idejna l-ħin kollu f'ħalqna f'fomna f'qalbna kullimkien u di ma tfalli qatt. L-Evanġelu u l-kelma talla huma l-istess ħaġa. Ġesu Kristu nnifsu. Ġesu Kristu nnifsu. Sewwa. Issa, immorru wkoll ħanaqraw daqsxejn l-Iskritturi għax ħanibni fuqhom. John 1:12 issa, Ġwanni 1:12. Imma lil dawk li laquh, ġifri aħna li għażinnieh, right? Tom is-seta li jsiru u li Alla. Alleluja. U li Alla. Omodu naqra ta' u li Alla. Mhux kulħadd u li Alla. Dejjem nedu għadi, kważi f'kull priedka. Mhux kulħadd huwa u li Alla. La volja u ħafna min jaħseb li hu kulħadd u li Alla. Kulħadd huwa kreatur Alla, creation. Imma aħna lil qajnieh sirna u lidu biss. Dawk li jemnu f'ismu. Amen. Acts 2:38 u Petru weġibhom. Indmu u jitgħammed kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu d-don tal-Ispirtu Santu. Hawnhekk qed naraw oħra ġifieri kelma ta' oħra li dan il-Vanġelu ħafrinna d-nubiet, ġifieri salvana min-nar tal-infern, alright, u irċivejna wkoll l-Ispirtu Santu. Għax għandna bżonnu għal dak li ħanejdu llum. Mingħajru żgur ma kon nista' nagħmluh li ħanejdu llum. So, Acts 2:38 ħasbinna l dan. Rumani 6:4. Ukoll. Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Arax qawwa u x'Evanġelu glorjuż ta' qegħdin taraw x'sirna aħna llum. Dal-kliem kollu li aħna qegħdin ngħidu. Aħna ġifieri qed ngħidu waw issa hekk aħna ħanejxu ħajja ġdida. We passed from death to life. Konna mejtin aħna spiritualment. Sejrin għall-infern. Minn duġena fid-dinja. Ġifieri issa, permezz ta' Ġesu Kristu, permezz ta' dan il-Vanġelu, issa badna triq tal-ħajja. U l-aħħar waħda l-ewwel Ġwanni 5:13. Dan ktibtu lilkom li temnu fl-isem tal-Iben Alla biex tkunu tafu li jintom għandkom il-ħajja ta' dejjem. Eternal life. Ġifieri vera rridu ngħixu dil-ħajja u minn hawn ħanibdewha eternal life, imma iktar minn hekk il-fokus tagħna qatt m'għandu jkun fuq dak li qed ngħixu issa. Dejjem għandu jkun l-eternità fejn ħanispiċċaw. Sewwa, ġifieri kemm tisma' nies li taddim moħħhom li xi darba imutu Alla jbierek. Ishom moħħa jmutu qatt. Il-mod kif jgħixu, xogħol, lemmu law ġen biex nakkwista, ġifieri gawdija u fernezija biex tgawdi u ma titlifx minuta mill-ħajja. Ġifieri imma wara kollox illum il-ġurnata aħna f'din il-ħajja ġdida li għandna fi Kristu tallimna ħaġa prezzjuża li l-eternità hija kollox. Fejn se nqattu iż-żmien kollu eternità ma jispiċċa qatt mal-ħalliq tagħna. Mal-ħalliq ma' Alla tagħna. U sfortunatament dawk li m'għandhomx il-Kristu l-istess ħaġa se jagħmlu għall-eternità il-bogħod imma minn Alla. Il-bogħod minn Alla u fit-turment. Għall-eternità. Ġifieri grazzi mulej għal dan l-Evanġelu li llum aħna qegħdin nidħlu fih huwa Evanġelu glorjuż. Imma kif qegħdin naraw huwa qawwa li salvana min-nar tal-infern. Imma mhux biss. Huwa Evanġelu ta' qawwa li tbiddilna sa. U hemm ħafna drabi dik
nifqu hemm. Nafu li salvajna, all right, imwildin mill-ġdid, irċivejna l-Ispirtu Santu, irċivejna il-baptism of the Holy Spirit, we are born again, nitkellmu bil-lingwi, u issa nafda falla u daqshekk. Imma mhijiex biżejjed. Kif ħanaraw illum mhuwiex biżejjed għax jekk inkunu qed nagħmlu hekk u nifqu hemm biss, se nbagħtu ħafna f'din id-dinja kif nikkumbattu ma' dak li x-xitan u d-dinja titfa' kontinwament lejn wiċċna. Sewwa, il-mulej ħasbinna għal aktar minn hekk. Mulej irid li l-ewwel nett nilbsu l-armatura tiegħu kuljum. Mhux daqqa meta niftakru meta naraw it-trabil ġej, irridu nagħmluha kuljum biex inkunu preparati għal dak li niffaċċaw fid-dinja u dak li x-xitan jippjana. Sewwa, imma biex aħna nkunu effettivi, hawnhekk rajna fl-ewwel skrittura Rumani 12:1-2 timxux ma' xejra ta' din id-dinja, iżda inbidlu, ittrasformaw ruħkom. Titrasforma ruħek permezz tal-kelma, permezz li inti iġġeddet moħħok. U jekk ma nagħmlux hekk, maħniex se nerbħu dawn il-kombattimenti li qed naraw. Għaliex għax ħafna drabi anke titkellem ma' ħafna nies, sewwa din hija xi ħaġa li kkundizzjonata minna. Jekk aħna ma nażlux li nagħmluha mhux se ssir. Jiġifieri Alla ħajaħdem magħna jekk aħna we are willing fiha din il-biċċa, għaliex għax huwa Alla li se jitrasformana permezz ta' din il-kelma. Permezz issa, jekk aħna ma naqrawx il-kelma, jekk aħna ma nafux xemm fiha il-kelma, maħniex se naġixxu fuqha. Għaliex? Għax ma nafux hemm. Kif inti ħatibda taħseb mod ieħor? Meta aħna ngħidu qed inġeddu moħħna, ora jiġifieri, issa jiena m'iniex sa nibqa' naħseb. Kif kont naħseb minn xkuniti? U kif tistenna li id-dinja li ħanaħseb u dawk li naħdem magħhom li ħanaħseb u l-familjari tiegħi ħanidher daqsxejn stramba. Ġifieri dik hija li ħajkonna naddu minna bħala quli Alla li nimxu fl-ispirtu. Għax jekk ma nġeddux moħħna xa jiġri. Ħanibqu nimxu fit-triq tad-dinja. Issa, quli Alla ma jimxux hekk. Quli Alla jimxu fl-ispirtu. U biex nimxu fl-ispirtu, trid iġġedded moħħok. Taħseb bħal m'hemm miktub u tibqa' taġixxi hekk. Inkellek ma nagħmlux hekk, għax għaliex ħafna drabi ħafna Kristjani jgħidulek jimxu day by day. Jaraw x'inhu ġej ma' din il-ġurnata pereżempju. Jekk inqala trabil nara kif ħaniġġieled għalih, all right, imma di mhijiex it-tip ta' ħajja li Alla jrid minna. All right, jiġifieri nqomu filgħodu ngħidu isma' nara kif ġejja l-ġurnata pereżempju. Le, mhix hekk. All right, aħna nqumu nkunu nafu l-Alla, meta aħna nkunu nafu l-Alla sew, nafu li ma tgħaddix ġurnata, mhux għax hemm it-trabil, ma tgħaddix ġurnata li jien ippreparata sew bl-armatura tal-Alla. Biex inkun ippreparata għal kull ma jinqala. U l-ewwel marret nagħmel hija naqra din il-kelma u nġeddet moħħi kuljum. Biex tgħidilna l-kelma Efesini 6:11 għal xiex nilbsu għadi l-armatura biex tkun tiflaħ tieqaf għat-tnassis tax-xitan. Għax da, m'hemmx dubju li ġej, jiġifieri dak il-Kristjan aljinat li minna li ħax jiġi xi perjodu tajjeb fil-ħajja tiegħu. Ħajbqa' għaddej hekk. Għandu żball kbir. Għax illum jew waħda, ġejja test, żgur ġejja test. U jekk ma nkunux armati, m'għandna l-ebda garanzija li ħanerbħu jekk ma nġeddux moħħna. Issa,
Dal-għodu kif kont ukoll fit-talb, ma jfakkarni xi ħaġa li ħafna żmien ilu kont smajta f'seminar naħseb hawnhekk jew xi priedka hawnhekk kienet, u kont ktibta fil-Bibbja id-definizzjoni ta' Kristjaneżmu. Il-Kristjaneżmu huwa, ara x'ktibtaw, relazzjoni, meditazzjoni equals trasformazzjoni. Jiġifieri għax ħafna drabi inki tisma' titkellem magħha, isibgħu diffiċli jittrasformaw it-trasformazzjoni. Ma nistax nittrasforma ruħi, anzi jiena nippretendi li ħadd ieħor jikkomoda lili biex ngħix sew. Ma mhix hekk. Il-mara trid tikkomodani, ir-raġel trid tikkomodani, it-tfal irid joqogħdu għall-innet jien, kulħadd irid joqgħod kif le. Aħna l-ewwel irridu aħna nittrasformu ruħna u għandna punti llum li ħanaraw ta' u ħanejnu lil nfusna kif għax din hija l-iktar ħaġa diffiċli li int tammetti li għandek bżonn tittrasforma ruħek. Sewwa, mhux jekk tirranġaji u għax tortijaw, u għax daw l-aħwa dejjem iqabżuwili, le ma nistgħux nagħmlu hekk, jekk irridu naraw il-qawwa talla, għalhekk għamilha emast hawnhekk, isma' inbidel, ġeddet moħħka s-sadbati. It's a choice. It's not a choice, anzi, qed jgħidlek għamilha, mhux qed jgħidlek hekk trid tagħmilha, it's not a choice. Qed jgħidlek għamilha għas-sadbati. Hekk ma tagħmilix biex tgħix fil-ħajja. Mela, relazzjoni x'inhi? Għax ir-relazzjoni l-ewwel ħaġa tkun relazzjoni ta' vera ma' Kristu. Meta aħna verament ikonna relazzjoni ma' Ġesu Kristu, mingħajra di aqas niġu trasformati mingħajr il-relazzjoni ma' Ġesu Kristu. Ara ma tgħaddilekx minn moħħla li xi darba se jkollok trasformazzjoni mingħajr l-għajnuna tal-Ispiritu Santu. Qatt ma ħajrnexxinna. Issa, meta aħna verament ikonna l-Ġesu Kristu f'ħajjitna, irridu naraw x'jgħid. Irridu naraw ir-rida tiegħu x'inhi, irridu naraw x'qed jistenna minna u nibdew il-meditazzjoni. Il-meditazzjoni tal-kelma mhux naqraw, nifhmuha, naraw kif ħanapplikawha f'ħajjitna, nomoduha sew. L-istir revelazzjoni nħalluha tinżel fil-qalb tagħna għax hekk ma nagħmlux hekk. Isna qegħdin nisparaw fl-ajru, imma tittinżel fil-qalb tagħna li hemmhekk hija il-ħamrija ngħidu aħna il-ħamrija fejn tinżel iż-żerrija tal-kelma talla, sewwa għax il-kelma hija ż-żerrija, u sopranaturalment ħataħdem. Ħafna drabi d-dubju imma l-kelma se taħdem, ma tħallinix nikbru, imma aħna rridu nifhmu li di sopranaturali nifhmu aħna kif jekk kien aqbad nifhem x'hemm miktub fuq il-fejqan, fuq ir-relazzjonijiet, ta' kif għandi ngħix fil-familja, ta' kif nistana, kif irid Kristu, kif ngħix fil-paċi, għal kollox għandi hawn. Jekk naqra u nħallija tinżel u nemmina di b'xi mod ħanara taħdem u ħanara l-frott. Imma l-ewwel pass irid nagħmlu. Ma jiġix għax jiena issa born again ħadd tiġi di minn x'imkien. Ara ma nifqux hemm irridu nagħmlu di li qed jistenna minna l-mulej u jrida għax mhix ħaġa sabiħa li naraw Kristjani jaqtu qalbhom. Irridu nkunu vera tfal talla li nimxu f'dak li wieħed. Jiena l-iktar ħaġa li ddejjaqni. Jekk nara pereżempju li m'iniex qed nimxi f'dak li Alla jwedni. Għax naf li Alla jgħid il-verità u naf li hi miktuba hemm suppost li qed nara f'ħajti. Mela allura ħanagħmel minn kollox biex nifhem xi jrid minni l-mulej ħalli nara dak li wedni. Għax fil-kelma talla falla kollox sabiħ, hemm kollox ta' tama, fejqan, restawrazzjoni, ġid, mhux hekk hemm fil-kelma talla. Għal min jaqra jaf x'qed ngħid, hekk biss hemm, m'hemm xejn iktar li hemm kundanna, la hemm dwejjaq, il-mulej dejjem ġid xtaq lill-uliedu sewwa. Mela ir-relazzjoni u l-meditazzjoni issa
daw se jġibu trasformazzjoni. Jekk vera qbatta jien, ħana qbat nitrasforma ruħi fuq dak li hemm miktub. Għaxek ma nagħmilx dak li hekk ma ninbidilx, ma nistax nerbaħ fuq dak li qed jiġri fid-dinja. Jiena ma nistax nerbaħ li x-xitan bl-affarijiet bil-metodi ta' kif tallimt. Jekk inħarsu lejn nista' d-dinja, x'qegħdin taraw? Imkisrin, imdejqin, id-disprati, min kollox. Alla ħares suqgħod ta' tikas x'inhu għaddej vera madwarna. Imma aħna x'qegħdin fid-dinja ukoll nħabtu wiċċna magħhom ċertu affarijiet. Inħabtu wiċċna magħhom kontinwament. Dal-harassment, frustration li rridu nħabtu wiċċna magħhom kontinwament. Alla ħares m'għandniex is-serħan tal-kelma talla li naf li ngħid ara. Nara kif Alla jaħsibha fuq dis-sitwazzjoni. Alright? U nara x-soluzzjoni għandi fil-kelma talla. U mbagħad naġixxi fuq amma. Għax ħafna drabi naqraw u nifqu hemm. Li ma ħanaraw l-ebda riżultat mbagħad. Ma ħanaraw l-ebda riżultat. Jiġifieri it-trasformazzjoni f'kollox tajba. Fi żwieġ, żgur. Li rridu nkunu trasformati. Ħafna drabi, mhux ħafna drabi, dejjem irridu nkunu transformed. Meta nidħlu għal dal-commitment, l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu, id-dritt irid jispiċċa fid-dmir. Jiġifieri dak kollu li d-dinja taraħ bħala dritt fi żwieġ jispiċċa biex isir dmir. Irrid nagħmel iktar bħala dmir milli bħala dritt. Ġifri, kontra ta' dak li tgħid id-dinja. Fimt? Għaliex għax iktar tittati, issa ħa tirċievi wkoll, imma iktar tittati kontinwament milli tirċievi. Sewwa, f'kurinkwa relazzjoni, mhux ta' żwieġ biss, f'kollox tista' tgħid trid tkun f'din is-sitwazzjoni għax inkella fil-Kristjaneżmu, imma fid-dinja tgħidlek l-oppost. Jiġifieri ara naqra x'bidla rridu nagħmlu minn meta nkunu għadna maħniex ta' Kristu għal meta nsiru ta' Kristu. Bidla enormi. U jekk naraw il-Bibja kollha dejjem hemm il-bidla, tissir il-bidla. Issa il-mistoqsija hi? Hemm trasformazzjoni fil-ħajja tagħna. Rajna trasformazzjoni fil-ħajja tagħna kemm inna Kristjani. Jew għadna kif bdejna. Trasformazzjoni. Issa, jekk ma nafux xi jkun hemm miktub, ovvjament, mhux se ssir l-ebda trasformazzjoni, ħanibqgħu naħsbu kif konna naħsbu. Jiġifieri imma nemmen li fi knisja bħal di ma' ħadd li m'għandux ir-rivelazzjoni tal-kelma, għax aħna knisja mibnija fuq il-kelma talla. Mingħajr il-kelma talla ma nagħmlu xejn, hija l-ħajja tagħna u ngħixu biha u x'hekk. Jiġifieri imma tajjeb li kultant anke lil nfusna stess narblu daqsxejn fejn qegħdin. Sewwa, ġagbu wieħed 22 jedinna kunu intom dawk li tagħmluha l-kelma u mhux tisimgħuha biss. U x'jiġri meta nagħmlu hekk? Tqarqu bikom infuskom. Qed tiġu mqarqa. Għax xi darba ħatħabbat wiċċek ma' xi ħaġa u mhux se tkun taf kif tifqilha. Bħal meta jgħid Ġesu nagħlija fluqa qiegħda dik ta' żewġ tidjar, waħda mibnija fuq ir-ramel u l-oħra mibnija fuq il-blat. Il-maltemp fuq it-tnejġi. Fuq it-tnejġi. Imma waħda għax mibnija fuq il-kelma, fuq il-blata, żammet għal-maltemp. U l-oħra li kienet fuq ir-ramel ġarfet. L-istess aħna li aħna mibnijin fuq il-kelma, Ġesu Kristu nnifsu, l-Evanġelu, trasformati bil-kelma, trasformati, mhux bqajna nixxejru, trasformati, jiġri x'jiġri nibqu hemm, mhux le, mhux bitnix di. Le, mhux ħanibqa' ta' le, bes wisq da Kristjaneżmu, bes wisq, le.
aħna bqajna hemm no matter what, sewwa hemm ġiel mal-temp bqajna hemm. Il-mulej ħarisna, għaddina minnu. Imma daw kumbat li semu biss, wafqu hemm u ma ġixxewx ħallaw kollox għaddej. Meta ġil mal-temp ma kinux jafu kif sa jiffaċċjaw. Ma kinux ippreparati issa jagħmlu. Mela waħda minnhom illum hi li number one li meta aħna qed narblu lil nfusna ejjew naraw waqafnin xem li naqraw il-kelma u ma nagħmluhiex. Jekk il-mulej qed jurina isma' nbidel f'dik l-erja, inbidel f'dik l-erja. Qed ninbidel jew qed inġib kulinkwa skuża biex nibqa' hemm. Ejja ma nitqux bina nfusna x'hekk qed jgħidilnaw, qed titħaq bik innifsek, tqarraq bik innifsek. Vers 25 imbagħad jgħid, imma dak li jarbel sewwa rajt kif qed nagħmlu aħna, il-liġi perfetta tal-ħelsien għax wara kollox għalina ħalli nkunu ħilsa di. U jżomm sħiħ magħha, titiżomm sħiħ, tibqa' dej, mhux meta jkollna l-inkwiet biss. Kuljum. Kuljum. Għandna bżonn il-Ġesu kuljum, il-kelma tiegħu kuljum. Ma tistax tiffaċċja il-ħadd l-ebda sitwazzjoni mingħajr Ġesu. Qabel toħroġ mid-dar, għax ma tkun tard wisq. Meta toħroġ mill-ġoddar, ma tafx ma xiex ħadd intaqa', taf ma tkunx b'saħħtek biżejjed, imma jekk ikollok dik il-kelma, ħalli kollox jiġi u tibqa' sħiħ. Ħalli kollox jiġi u tibqa' sħiħ. Jiġifieri, min iżomm sħiħ magħha ma jkunx wieħed li jisma' biss u jinsata. Imma jkun wieħed li jagħmilha dan ikun ħieni fl-emil tiegħu. Taf x'inhi ħieni? Imbierek. Jekk irridu nkunu mbirkin, il-barka talla tiġi permezz ta' hekk li nisimgħu il-kelma u nagħmluha. Nagħmluha. Hekk qed titrasforma ruħek. Tinbidel u tara l-breakthrough tiegħek jiġifieri għax ħafna drabi ma narawx il-fejqan, il-breakthrough ta' nax ma kunux iġġilidna lih ta'. Mhux għax Alla ma jkunx ipprovdijunna. Ħafna drabi rridu niġġieldu għalih għax ix-xitan jagħmel kollox, ix-xitan ninsew, ma ninsewx li jiġi għal xiex. Jisraq, joqtol u jfarra. Kontinwament xogħlu jagħmlu. Bin-nies tiegħu. Bin-nies tiegħu ta'. U ġieli anke minn naħwa u mill-familji ġifieri daqshekk hija kera. Ġifieri mi kulħadd jaħdem mela. Kulħadd jaħdem. Allura, irridu nkunu dejjem ippreparati b'din il-kelma mqazza tiegħu. Mela biex naraw dan il-breakthrough l-aħwa, irridu verament niġu ittrasformati. Għax ħajkun wisq għalina li niffaċċjaw id-dinja bl-istess sistema li dejjem għexna qabel Kristu. Li hekk ħanibqu nikkumbattu hekk ħanibqu ngħixu l-Kristjaneżmu bl-istess sistema li konna ngħixu qabel sirna Kristjani, mhu ħnissa jirnexxielna. U ħankunu Kristjani kif defeated Christians li m'għandux ikun. Qalbna maqtuwa. Issa, ma ninsewx, alright, li l-Bibja hija kollha grazzja għall-bidla. Il-grazzja talla qiegħda hemm biex tenna ninbidlu. Jiġifieri ħajkonna bidu ġdid u opportunitajiet ġodda. Dik hija t-tama li għandna fi Kristu. U ma ninsewx li huwa proċess. Proċess. Huwa proċess u jiddependi minna kemm inħallu lil Alla jaħdem. Meta aħna irridu nsiru true Christians. Għax hemm differenza ta' mhux kull min jgħid li hu Kristjan huwa Kristjan ta'. Ħafna drabi nibda ngħid imma daw ma jistgħux jgħidu li huma Kristjani. B'ċertu emil għax hekk tibqa' tgħix kif trid. Tgħidx li int Kristjana l-inqas. Mhux vera. Iġġib il-Kristjaneżmu dak il-livell. Ibqa' għix kif kont kif trid imma tgħidx li int Kristjan. Kristjan huwa l-bniedem mibdul, moħħu mġeddet jaħseb bħalma jaħseb Kristu u jagħmel dak li jagħmel Kristu.
U nemnu li permezz ta' din it-tibdila f'ħajjitna qed insiru verament nixbħu lil Kristu li hija l-ikbar sejħa li għandu jkollu kull Kristjan. Dik hija s-serjetà tal-Kristjaneżmu, mhux ġibnieh just a title. Titlu. Issa, nagħmlu ħaġa llum. Ħansaqsu lil nfusna. Kif qegħdin hawnhekk ħanaraw isu bħal test żgħir. Jekk aħniex fil-bidla, tajjeb, għax naħseb kulħadd jixtieq verament ikun trasformat, ma dejjem hemm x'nittrasformaw. Dejjem hemm x'nittrasformaw. Mela x'nista' nagħmel biex nipparteċipa, all right, fil-aġenda tal-bidla li Alla għandu għal ħajti. Tajjeb, mela x'ħansaqsu lil naqara? X'nista' nagħmel biex nipparteċipa ma'Alla? Biex nara l-bidla li rrid f'ħajti. Għaw xi ħadd li m'għandux bżonn bidla, għax jiena kontinwament irrid inbiddel u nitbiddel. Dejjem hemm x'naspira li nara aktar f'ħajti minn Alla. Dejjem għandi x'irrid u rrid iktar kontinwament. Sewwa, allura dejjem hemm x'inbidel. Ħanibdew number 1. Il-bnidem li jaqta' qalbu għax jgħidlek imma jien ma nistax nagħmel ċertu trasformazzjonijiet. Number 1, ma naqux f'kundanna. Alright? Jiġifieri jekk stess ħanibdew din il-mixja li nixtiequ naraw trasformazzjoni f'ħajjitna, ejja ma naqux fl-ebda kundanna. L-ebda kundanna mi ġejja minn Alla. Jiġifieri aħna qed ngħidu jekk naqbdu nimmeditaw fuq il-ħażin u fid-djufijiet kollha li għandna, ra ħanaqtu qalbna. Ħanaqtu qalbna. Mela nibdew billi ma noqogħdux nimmeditaw fuq il-lista twila ta' djufijiet li għandna. Il-mulej jaf. U mhux ħajħu qata bihom jaf li qed jieħu pjaċiru li jint ammettejt li għandek id-djufijiet u li issa qed tgħidlu ejni mulej. Alright, ġifieri dik l-ewwel waħda li nistgħu naqgħu ħajjenna żgur meta aħna niġu f'din għax hu mhux jaħfrinna biss, dik diġà hija grazzja li jaħfrinna, imma lest li jagħtina l-għajnuna biex naqbdu dik id-direzzjoni. Number 2, għandna nħaddnu embrace ngħidu bl-Ingliż it-tama li hemm fl-Evanġelu. Hemm tama fl-Evanġelu. Ġifieri ejja nħaddnu din il-verità, hekk nagħmluha hekk xi ħaġa speċjali għalina, nafu li hemm tama, alla nifirħu nħaddnu din il-verità li hemm tama fil-Vanġelu. Għaliex għax aħna niftakru dejjem li ġejna aħna mogħtija rigal. Il-grazzja, grace li tagħna l-mulej hija rigal. It's a gift. Tagħna l-grazzja li hija qawwija b'saħħitha iktar minn nuqqasijiet tagħna. Ġifieri għandna kemm għandna nuqqasijiet, il-grazzja t'Alla dejjem ikbar minn nuqqasijiet tagħna, alleluja. Ġifieri ara kemm hu faċli għalina meta nemmnu dan biex inħallu din il-bidla li għandna bżonn nittrasformaw biex ngħixu ħajja aħjar ovvjament u biex inkunu kapaċi nerbħu l-għadu sewwa b'din it-trasformazzjoni tagħna. Kemm hija faċli meta nafdaw l-Alla fiha. Mhux se jitlaqna x'infallu, jekk ma rnexxinniex l-ewwel darba u rġajna fallejna, jekk għadni ma qbadx il-verità, għadni qed niddubita, mulej jgħinni, mhux se jitlaqna, se jibqa' magħna sakemm naslu. Ġifieri jibqa' hemm. Number 2. Number 3, eżamina il-frott tiegħek. Mela, jekk nħarsu lejn ħajjitna, għandna naraw dak li żrajna sewwa, il-frott. Minn dak li qed ngħixu nistgħu neżaminaw x'bidla għandna bżonn. Mela kif ħan neżaminaw il-frott tagħna? Sewwa xi kwalità ta' frott il-lifestyle tiegħek qed tipproduċi. It-tip ta' lifestyle li qed tgħix, xi frott? Kuntent bil-frott li għandek? Il-ħsad tagħna sewwa x'qed jipproduċi meta inti tħares lejn dak li qed taħsad issa fil-ħajja. Ipproduċa frott tajjeb. Minn hemmhekk tkun taf għandek bżonn bidla jew le.
jekk ġejtx trasformat, jekkux qed titrasforma moħħok bil-kelma Alla, jew le, b'dak li qed tara f'ħajtek, id-deċiżjonijiet li qed tieħu, fiex ġabuk? Id-deċiżjonijiet. Fiex qiegħda fihom? Qiegħda sew jew ġabuk għar milli kont. Sewwa fuq is-salib il-qawwa tad-dnub fuqna ġiet imkissra l-aħwa. Il-qawwa tad-djufijiet ġiet imkissra. Ġifieri hemm it-tama. Anki jekk maħniex qed naraw dan il-frott. Alright? Id-djufijiet li għandna ġew merbuħa fi Kristu. Ġifieri ma jfissirx li jalla ninbidlu ta' mill-lejonar, jalla. Imma anki jekk ma nkunux qed ninbidlu u qed neħdu l-ħin, ejja ma naqtux qalbna, ejja proċess. L-aqwa li naslu. Mela, il-frott issa, it-tajjeb x'inhu? Jekk aħna qed naraw frott fil-ħajja tagħna, x'inhu dal-frott? Biex jiena nkun naf għandix bidla tajba jew le. Il-frott it-tajjeb tama. Jekk għandek it-tama f'ħajtek, if you expect dak li tara, li ħatara dak li Alla jrid għalik, dak diġà frotta tajba. Ora, it-tama li ma tintem qatt għax it-tama hija wkoll meta għandek it-tama mill-fidi. Ġifieri il-fidi hija kollox wara kollox għax mingħajr fidi ma nistgħux noġbu l-Alla, imma it-tama tkun f'ħajtek. Sewwa l-inkoraġġiment. Jekk bniedem qalbu maqtuwa, mhijiex frotta tajba. M'intix qed tiġi trasformat għax m'hemm l-ebda tieħta qalb fil-kelma Alla. M'hemm l-ebda tieħta qalb. Mela frotta tajba hija li inti tkun mimli kuraġġ. Hija frotta tajba għal dak li nkunu qed niffaċċjaw. Hekk hemm l-imħabba f'ħajtek. Qis li l-imħabba dejjem tirrenja fil-qalb tagħna. Maħfra u rikonċiljazzjoni. Dawn huma il-frott li suppost għandu jkollna aħna biex inkunu nafu li qed niġu trasformati. Bniedem li jgħidlek ma nistax naħfer, hemmhekk mihux qed jiġi trasformat. Għax hekk int ħatibqa' mimli imrar u mimli nuqqas ta' maħfra, mela inti qed tgħid ma rridx ninbidel. Għax il-mulejja dinna tittaħfer. Sewwa issa ma noqgħodux nimxu bl-emozzjonijiet għax l-emotions se nibqgħu nħossuhom. Aħna nimxu bil-kelma Alla, nieħdu deċiżjoni ara li nimxu bil-kelma Alla. L-emotions bil-mod il-mulej fejaqomna mbagħad. Fejaqomna. Ġifieri importanti li ma mhux dak li nħossu, għax dak li nħossu ħajżomna hemm mbagħad. L-emotions daqqa jkunu waw, daqqa jkunu waw, jiddependi ċ-ċirkostanzi tal-ħajja, vera? Imma l-kelma Alla tibqa' stabbli. Ġifieri inti tkun għaddejja mhix għaddejja. Jien din emmen, għax di ma tinbidel qatt. Mhix iċ-ċirkostanza li qiegħda fiha, di taf tgħaddi u daqshekk. Imma jekk nitkarkar magħha permezz tal-emozzjoni, hemmhekk ma nkun ħadd-xejn. Mela importanti il-bidla. Paċi hemm f'ħajtek. Tgħidli u jien daqs kemm għandi nkwiet, kif tidni kolli l-paċi. Imma suppost għandek il-paċi. Għax il-paċi tal-mulej, suppost, ħallijinna. Ħallijinna, ora, u ma tiddependix fuq xiex qed nardu. Il-paċi tal-mulej qiegħda hemm għax naf li se joħroġni minna, naf li se jgħinni, ora, naf li l-kelma tiegħu hija dduwa għalija, għal-ġismi, dak li hemm miktub se napplika għalija, u l-paċi tal-mulej tibqa' hemm. Għalhekk the joy of the Lord is our strength. Mhux hekk, il-ferħ tal-mulej huwa l-qawwa u s-saħħa tiegħi. Il-ħanqodu ngħiduha bis-sekk, le. Mela l-ferħ tal-mulej huwa l-qawwa u s-saħħa tiegħi. Għax xi ħaġa ħajjiġri mela. Bil-kelma Alla, tant sa nara taħdem f'ħajti li ħaġġalni nifraħ. Halleluja, grazzi mulej, dan huwa Kristjaneżmu li Alla jrid. Halleluja, jiena meta nisma' dal-affarijiet, kull filgħodu, ġifieri dejjem għaddejja bihom, u huma li jżommuni għaddejja, mhux ma jkollix problemi, imma nirringrazzja l-Alla li l-kelma Alla tfejjaq
li tikkonfortak, tmexxik, tispirak dak il-ħin stess, neħħilek l-ostakoli minn nofs u minn qudiem għajnejk. Għaliex? Għax hija sopranaturali. Ma noqgħodx naħseb kif u kome se tgħinni. Napplikaħħa u mbagħad nara l-frott. Grazzi mulej dejjem irnexxiet. Halleluja, grazzi Ġesu. Issa il-frott il-ħażin, jekk għandna minn da. Jekk hemm id-diskoraġġiment b'xi mod, b'xi sitwazzjoni qed niġu diskoraġġuti b'xi ħaġa. Jekk għandna xi diviżjoni ġejja minn x'imkien. Sfortunatament, ġili tkun ġejja anki mhux minn naħa tagħna ta' imma jekk qiegħda hemm bl-għajnuna tat-talb, bl-għajnuna ta' dak li jedinna l-mulej, x'nistgħu nagħmlu ma nagħmlux titlaq. Ġifieri, imma jekk qiegħda hemm tekilit. Tħallix tibqa' ġo ħajtek, division. Fil-familji, fil-knisja, fiż-żwieġ, jien naf kollox tista' tidħol id-diviżjoni kemm kera. Kemm kera. Il-kundanna bħal medna, il-kundanna li tkissrek għax m'hemmx tama, għalhekk miġġejja minn Alla. Il-mulej jikkonviktas imma għax jedinna minn dak li jkun għaddejjin minnu mhux tajjeb, imma joffrilek tama, joffrilek soluzzjoni. Imma l-kundanna ma fija qatt soluzzjoni. Ta' irdek. Ġifieri dik mhijiex minn Alla, hija frotta li għadek int, għadek ħallejta mqabda miegħek. Trid iġġeddet moħħok u tifhem li mhijiex tiegħek. Mhijiex tiegħek. L-imrar u l-bluwa. Il-bluwa. Tkun xi blaħ. U tattent x'inti tibla, x'inti tisma', x'inti tħalli għaddej f'ħajtek għax il-bluwa hija frotta ħażina. Rridu nkunu qorrif, l-erf tal-mulej irid ikun jiddomina f'ħajjitna, il-bluwa hija frotta li m'għandniex nambu. Imma niżuħar l-Alla li daw l-erba' kelmiet joruna nibżon bidla f'ħajjitna bħalissa u x'qed niġu trasformati kif Alla jrid. Neżaminaw il-ħsad tagħna rajt u nkunu nafu eżatt fejn aħna għandna l-bidla, għandna bżonn il-bidla. Li nkunu qegħdin wisq fiha dil ħaġa. Number 4, isma' nesponu l-eruq tagħna. Issa. L-eruq. Irridu nesponuhom. X'inhuma? L-eruq. Mhux biżżejjed l-eżamini tal-ħsad, ġifieri mhux biżżejjed li nara issa ħajti xi frott għamilt. L-eruq. Irridu nesponuhom xi ġifieri. Numiljaw ruħna, l-eruq, numiljaw ruħna u nammettu li l-frott ħażin taf x'inhu? Ħsibijiet. Ħsibijietna minn hemm ġej. Il-ħsieb. Għalhekk il-kelma tgħidlek ġeddet moħħok għax hekk inti timxi skont il-kelma talla u skont ma jedlek hu, inti l-ħsibijiet tiegħek ħajkunu ħsibijiet tiegħu. U mhux se jkunu ħżiena qatt. Jekk inġeddet moħħi bli nara fuq it-television, bli nisma' sħabi jgħidu, jekk ħanipprova nimxi bħad-dinja għax qiegħda fid-dinja, dak ħajġibuli ħsibijiet ħżiena, żgur. Żgur. Allura, titmur kontra l-kurrent, m'hemmx tagħmel, titmur kontra l-kurrent u tħalli l-moħħ tiegħek safi. Mill-ħsibijiet. Imma inti trid tagħmilha di. Ħadd ma jista' jagħmililek. You have to want it. Jekk ma nagħmluhiex moħħna mhux qed jiġi trasformat. U ħanibqu mwaħħlin fil-pożizzjoni tagħna. Mela il-frott ħażin ġej meħsibijiet ħażina, l-attitudni xewqat u motivazzjonijiet tal-qalb. Kemm hija serja. Titħaqx bik innifsek. Ammetti d-djufija tiegħek ħatimxi. Għaxek ħanibqu naħbu, dik jiġifieri esponi l-eruq. Ammettihom id-djufijiet tiegħek. Iġġib skużi għax jinsem nasal. Jekk il-mulej ilu jorik tagħmellix hekk il-mara. Jew tagħmellux hekk ir-raġel. Jew tagħmilx hekk fil-knisja. Għaliex nagħlqu għajnejna u nibqgħu nagħmluhom dal-affarijiet. Qegħdin noqsu ta'. Qegħdin nonqsu mir-rispett
Għaliex ma rridux nimbidlu. Kif ħankunu nafu, jekk mhux vera qed niġu trasformati? Meta għadna kemm rajna kemm hija importanti biex inkunu nafu rrida tal-Alla għal ħajjitna u dak kollu li joġbu, dak kollu li hu perfett. Għadna kemm rajniha f'Rumani. Fittex il-maħfra, meta verament nindmu u nifqu minn dawn l-iskużi. Alright, nkunu verament repentant. Għax nifqu minn dawn l-iskużi. Għafna drabi taf xnejdu meta namlu xi ħaġa, nadrabi. Ma kontx irrabjat, ma kontx irrabjat, imma biex nenfasizza l-punt tiegħi jew ollejt leħni għalhekk. Jew imma x'dik tqabbiżi li wis għalhekk naqaf dak id-diskors. Ħafna ġifieri skużi biex ma ninbidlux, imma għax dik ġalitni naġixxi hekk. Timju skużi tal-Kristjan. Għedin taraw kemm diffiċli, inti kważi isek trid. Tala għajnejk għall-iżbalji ta' ħaddieħor kontinwament, u tara tiegħek biss biex tinbidel. U mbagħad ħalli fidej Alla. Illum qed nitkellmu fuq xejn ta' Kristjaneżmu iddixxiplinat. Imma wara kollox x'edilna Kristu. Irridu nkunu d-dixxipli tiegħu. Ma nistux nibqu nilagħbu b'dal-affarijiet. 6. Biddilhom ir-regoli, issa jekk it-trasformazzjoni dejjema tiġi meta nagħmlu commitment. Sewwa għal ħajja aħjar u ġdida. Jiġifieri, ċertu regoli fil-ħajja tiegħek li jintgħix bihom iridu jinbidlu. Patterns, rutini li issa Alla jorik għax issa se nagħmlu talba. Alright, biex aħna nħallu l-Alla jorina fejn iridu ninbidlu, imma s-saksa jibda jorina. ċertu patterns, ċertu rutini fil-ħajja tagħna. Sa nagħmel? Ħanbiddilhom? Se jorjomna żgur ħajorjomna. Kif se nippjanaħħa l-ħajja l-ġdida issa? Once li l-mulej qed jorini x'għanneħħi minn ħajti. Once li l-mulej jorini isma' dik ma tix tibqa' tgħaddi minnha, hemmhekk ma tistax tibqa' tmur. Il-dawk ma tistax tibqa' tagħmel fellowship magħhom. Sa nagħmel? X'hemm il-ħajja l-qadima li se jwaqqani lura hemm. X'hemm il-dik il-ħajja li se jwaqqani lura hemm. Dik irid noħsiebha biex niġi trasformati. Qed naraw punti jew kif nistgħu niġu trasformati għax ħafna nies ma jiġux trasformati. Ħafna nies jibqu hemm. Jiġifieri dak li hu fil-ħajja l-qadima issa lest li jien nitilqu. Fejn se nipperserva għax naf li jkun verament ibes għalija? Issa, l-ikbar djufija tiegħi sa nagħmel kif se nippersevera biex ma nerġax naqa' lura fiha. U min jista' f'ħajti nżomm kontabbli biex ma naqax. Taf kemm għandna bżonn persuni bħal daw. Inti għandu jkollok persuna jew persuni li you are accountable. Ġifieri, jekk tiżbalja, kapaċi jgħidlek u oqgħod attent. Għandna l-pastor tagħna. Dak l-iktar persuna li jista' jkun kontabbli. Jaf għandna l-aħwa. Taf li għandek oħtok li tista' tgħinek. Isma' għejni biex aktar għani ħan iżvija. Erġa' poġġini in the right position. Taf kemm tgħin dik? Dawn huma kollha punti li jistgħu jżommuna transformed lesti għall-bidla. U nfittxu opportunitajiet veru x'jiġri ħafna drabi. Ora jista' jiġri wkoll li jkollna diffikultajiet biex nagħmluhom dal-affarijiet. Sa tiġri ħansibuha diffiċli. Sewwa, imma ma nħarruhomx bħala ostakoli, orajt. Anzi nħarsu lejhom bħala opportunità biex naraw il-grazzja tal-Alla taħdem fina. Inti trid tara l-grazzja tal-Alla taħdem. Jew ġast tibqa' xi ħaġa l-grazzja hemm miktuba u daqshekk. Il-grazzja tal-Alla meta naraw il-bidla fina qed tara taħdem kontinwament hija xi ħaġa tanġibbli għax qed tara. Għażel kliemek u l-azzjonijiet tiegħek. Il-kliem
li qed inħorġu minn fomna. Għażlu, qgħod attent, mhix għax tirreaġixxi għal xi ħadd li jkun għallek xi ħaġa, ir-reaction u tgħidha, qgħod attent kif nitkellmu u x'ngħidu, il-kliem irdu nażluh. Il-kliem noqogħdu attenti nażluh li jkun kollu il-kelma talla. Ħafna drabi il-kliem ummi ma li jkun ħareġ. Vera nistgħu nerġgħu nkissruh u naħduh lura, imma noqogħdu attenti they are containers, all right, li wara kollox se jaħdmu f'ħajjitna. Ġifieri il-kliem let's choose them wisely. Number 9, stqarru mid-djufijiet tiegħek. Il-problema mhux li għandna djufija. Mhux li għandna djufija. Il-problema Alla mhux dik jara l-problema. Alla juri l-qawwa tal-grazzja tiegħu l-iktar meta aħna dajfa wara kollox biex hekk tgħid il-kelma tiegħu. Mhux dik il-problema, ġifieri, il-problema meta aħna nħalluhom hemm. Ma nagħmlu xejn bihom. Imma meta aħna nammettuhom Alla jaħdem. So let's face it, u verament naraw trasformazzjoni. Jiena meta qrajta transformazzjoni, accumulating il-grazzja. Għax irrid nagħmilha. Irrid nagħmilha. Ġifieri ula hemm irrieda l-mulej jenna. The last one. Tatix opportunità lid-demonju. Għax ix-xitan dak xogħlu li fixkinna. Taf li jaf u l-attakk li jagħmel il-kull wieħed waħda minna huwa tailor made. Ġifieri d-djufijiet differenti li għandna aħna jagħmel attakk tailor made għal dik id-djufija. Għax jaf xi djufija għandek. Għalhekk iktar u iktar oqgħod attent kif titkellem, għax dejjem għassa. Biex anki dak li ngħidu jkun jaf x'attakk se jaħdem kontrina. Let's be wise, children of the Lord. Alleluja. Għax il-mulej verament titina armatura kif għandna kuljum napplikawha. Sewwa, ġifieri għaraf inti il-punt debboli tiegħek u oqgħod attent mit-tricks tiegħu. Kuljum irridu noqogħdu attenti mit-tricks tad-demonju. Ara? Ġifieri jekk aħna għandna xi djufija noqogħdu attenti iktar u iktar. Amen. Alleluja. Mela, kif nistgħu għax wara kollox it-talb huwa iċ-ċavetta ta' kollox. It-talb huwa ċ-ċavetta ta' kollox u huwa dak li jenna għax it-talb qed nitolbu lill-missier u se jkellimna lura. Noqgħod attenti se jedinna ma. Se noqogħdu attenti dak li ħajadinna. Ħanitalmu nitolbu sow u nitalmu nirċievu. Għax meta ma nitolbu bħal pakkagal, ħafna drabi ma nirċievu xejn. U naqtu qalbna u ma nibqgħux nitolbu, imma aħna rridu nitolbu u naraw. Sewwa, mela talba li nistgħu nagħmlu għal trasformazzjoni vera jekk titlob il-mulej ħajjejnek, nistgħu mmorru. Imxu miegħi. Psalm 139, ħalli daqt nispiċċaw. Psalm 139, verse 23-24. Fej il-kelma talla tgħid vers kull mem ta' m'hemm xi. Ma aħna kif nitolbu naqbdu vers mill-Bibbja, all right. U nitolbu bih. Hekk it-talb Alla jisimgħu. Meta nkellmuh lura bil-kelma tiegħu stess. Għax la jkun qala mhux se jerġa' lura minna. Għalhekk irridu nitolbu biha. Sewwa. Mela il-kelma tgħidilna hekk. Arbilni u Alla. Arbilni sewe, ġifieri ara x'qed naħseb, ara x'hemm f'qalbi mulej. Ara x'qed nagħmel. U ara fil-qalbi iflini. Ġifieri għal kemm kliem qawwi, iflini sew mulej. U kun nafhom ħsibijieti. Għax hemm il-ħsibijiet huma il-frott ħażin. Sewwa, il-ħsibijiet. Wara kollox ix-xitan hemm jitfa' ġo l-moħħ, sewwa. Ara inix miexi fit-triq il-ħażina. Ara mulej u għarrafni jekk qed nimxi fit-triq il-ħażina u mexxini fit-triq ta' dejjem. Mela dak il-vers
dak il-vers. All right, se nagħmluh għal 7 ijiem l-aħwa. Għamluh għal 7 ijiem. Darbtej kull jum. Dan il-vers. 1:39, 23-24. Taf għalfej qed ngħidilkom hekk għax jekk verament nagħmluh mill-qalb, tul dawn is-7 ijiem commitment mhux qed xi talba daqsiex, huwa vers. Ma ktejdu bil-qalb u b'revelazzjoni, il-mulej se jorik fejn għandek bżonn tinbidel. Right? U isma' dak li qed jgħid. Għax ħafna drabi nifqu aħna nitolbu biss. Listening to the Lord on purpose. Iġifieri ħanoqgħod nisma' biskop għax naf li ħajkellimni u ħajorina. Mela jekk nagħmlu għal dawn is-7 ijiem, we listen to him u mbagħad tittaħdem u tirsisti fuq dak li se jorik. Hekk tiġi trasformazzjoni. Għax ħafna jgħidulek ma nistax, ma nafx kif ħanaqbad ninbidel, għax dejjem naqaf l-istess affarijiet. Il-mulej qed jorina soluzzjoni llum. Ta' kif nistgħu nittrasformaw ruħna. Hekk nagħmlu dawn il-punti, verament, il-mulej ittina dil-grazzja għax it is grace. Il-grazzja tiegħu. U itlob kuraġġ biex tkun konsistenti mbagħad. Mhux għal-ftit. Ibqa' konsistenti. Għamel din ir-riflessjoni u din hekk li tifli lilek innifsek u tara f'liema sitwazzjoni qiegħda. Wara kollox għal xiex? Biex naraw ir-rebħa. Biex nirbħu fuq l-għadu x'inhu għaddej f'ħajtek li trid tara r-rebħa. Il-mulej qed jgħidlek kif illum. Ittrasforma ruħek. Ħalli tkun tista' dak li hawn miktub jottalik. Għaxek ma ġeddiċ moħħok mhux se assista jkun jottalik. Għax m'intix ħataħseb dak il-mod kif il-mulej qed jitkellem. So, wasalna fit-tmiem. Għax verament meta jkollna relazzjoni li l-kelma talla se taħdem għalina, rajt, nibqgħu fil-ferħ tal-mulej. U hemm is-saħħa li għandna bżonn fil-ferħ tal-mulej, alleluja. Grazzi mulej. Għani tolbu ftit fl-imkien. Tista taqbad id-doq xi ħaġa, ħalli nagħmlu naqra tifħir il-mulej u nitolbu fuq din it-talba li l-mulej għadukom qorina. Nirringrazzjaw il-mulej għax verament nħoss li kienet kelma li tista' tenna ħafna anki bħala komunità fejn aħna nistgħu ngħinu l-xuxin u nikbru fl-imkien, nitolbu fl-imkien, naraw il-qawwa talla fl-imkien. U nirringrazzjaw il-mulej, nirringrazzjawk mulej Għaddiż li inti tant inti twajjeb mulej li ma teda qatt biex twassalna fejn tidna nasru. Biex narfu ir-rida tiegħek għalina, mulej Għaddiż. Grazzi li salvajtna, mulej, permezz ta' din il-qawwa li hemm fl-Evanġelu ta' Sidna Ġesu Kristu. Nirringrazzjawk, mulej, tal-li ħlisna min-nar tal-infern, mulej. Nirringrazzjawk li ma ħallejtniex mejta, mulej Għaddiż. Immin toġbok tatina l-ħajja lilna, mulej, lil-qajnik, lilna li jarafna ismek, mulej. Intoġbok tatina il-ħajja ta' dejjem, mulej, u din il-ħajja ta' dejjem tibda minn hawn. Grazzi, mulej, li llum arraftna missier, kemmu bżonn li aħna verament nifmu x'hemm miktub, x'ħallejtinna, mulej. Dan il-wirt li int ħallejtinna, mulej Għaddiż, li aħna naqbdu narawh iseħħ fil-ħajja tagħna, mulej Għaddiż. U nirringrazzjawk li tajtna din l-armatura tiegħek, mulej. Tajtna d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li jikkavrana kull jum u jħarisna u jipproteġina minn kull qawwa, minn kull vleġeġ tal-għadu, mulej. Nirringrazzjak tal-qawwa tal-Ispirtu Santu, mulej, li inti oġbok titfa' f'kull wieħed u waħda minna il-mument li aħna, mulej Ġesu, tajnik il-ħajja tagħna
U int ġej tgħix fina mulej permezz tal-Ispirtu tiegħek. Grazzi li xejn mhu possibbli għalina li nemmnu mulej. Għax għandna lilek li int Alla tal-impossibbli mulej, li tagħmel kollox possibbli għalina li nemmnu mulej. Fil-kelma mqazza tiegħek mulej Qaddiż. Qarbilna Alla. Qarbilna u ifli qalb tagħna mulej. Ifli l-qalb tagħna mulej Qaddiż. Kun naf dawn il-ħsibijiet li jitturmentawna mulej, il-ħsibijiet li ma jħallunix kwieti mulej. U grazzi li inti teħlisna minnhom mulej Qaddiż, li permezz tal-qawwa tiegħek mulej torina kif nimxu għal ħajja ta' dejjem mulej. Grazzi li tibgħat l-anġli tiegħek mulej biex wittu triqatna kollha mulej Qaddiż u li inti tajtna l-awtorità. U l-qawwa fuq kull qawwa tal-għadu tgħid mulej int fil-kelma tiegħek. Luqa 10-19 int tajtna l-awtorità mulej fuq kull qawwa tal-għadu biex nirfsu fuq is-srieb u fuq l-iskorpjuni mulej u xejn ma jagħmlilna l-ħsara. Halleluja, grazzi Ġesu. Ejna mulej verament nittrasformu dan il-moħħ mulej biex verament niġu nixbħu lilek rebbieħa fuq kull attakk tal-għadu mulej u fuq dak kollu li d-dinja, il-pressjoni tad-dinja li tipprova ġibna bħala. Ma fismek mulej bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek, bil-qawwa ta' trasformazzjoni dan il-moħħ mulej, bit-tiġdid tal-kelma tiegħek nistgħu ngħidu le. Hekk biss nistgħu ngħidu le mulej. Għalhekk grazzi ta' dak li int għamilt illum mulej. Grazzi mulej tal-qawwa tal-Evanġelu tal-kelma tiegħek mulej. Grazzi ta' Sidna Ġesu Kristu mulej Qaddiż u għenna l-koll mulej bħala wliedek għal-mettinna mulej Qaddiż ulied li verament jimxu fl-Ispirtu għenna mulej biex verament is-saltna tiegħek inkabruha mulej. Inwessu nkabru is-saltna tiegħek permezz ta' erwieħ mulej. Tina erwieħ missier għalli nkunu nistgħu nġibuhom lej saltnatek mulej. Ħatiġi saltnatek mulej. Ħajkun dak li trid intek kif inhu fis-sema fuq din il-Knisja mulej, fuq din il-kongregazzjoni, fuq il-familji tagħna mulej Ġesu, fuq din l-art. Ħall-glorja tiegħek missier f'isem Ġesu Kristu nfaħruk mulej. Nadurawk u grazzi missier għall-imħabba tiegħek li inti dejjem tippreparanna ikla mulej biex dejjem nikbru fik. Grazzi tas-saħħa li tatina mulej fiżikament, mentalment u anki mulej Qaddiż spiritualment. Grazzi li żommna sħaħ mulej. U qed ngħixu bħalma tgħid il-kelma tiegħek, we are seeing the goodness of the Lord now in the land of the living. Hallelujah. In Jesus, hallelujah name. Amen u amen u amen. Grazzi mulej. Mela, lilkom li illum oġobkom għoġu tisimaw din il-kelma li l-mulej kellu għalina. Nassigurakom li jekk verament emmintu u rċivejtu dak li l-mulej jrid jgħaddi permezz dan il-messaġġ, ma tistax tibqa' li kont. Għalhekk jekk verament tixtieq li tara trasformazzjoni bħal din, l-ewwel ma tittamel huwa li tilqa' lil Ġesu bħala s-Sid, is-Salvatur tiegħek li permezz tiegħu biss tista' tara u ċċalla u s-salbna ta' dejjem, permezz tiegħu biss nubietek jistgħu jiġu maħfura m'hemmx triq oħra. Għalhekk ejt warajja mulej Qaddiż. Grazzi li tajtni din l-opportunità llum li stajt nisma' din il-kelma u irrid li nibda din il-ħajja ġdida, irrida din it-trasformazzjoni mulej, irrida din ir-relazzjoni miegħek. Għalhekk tolbok taħfirli dnubieti, naf li għandi bżonnok biex insalva mulej Ġesu, nemmen li inti ħadd il-mewt għalija fuq is-salib u xerri demmek biex jiena nsalva. U nemmen ukoll li llum inti rġajt il-xuxtajt u qiegħed fuq in-naħa tal-lemin talla mulej Ġesu. U nirringrazzjak li nista' ngħid li llum int f'ħajti. U nitolbok għall-Ispirtu tiegħek mulej biex jinvadi li ħajti ħalli nkun nista' ngħix din il-ħajja ġdida bil-grazzja tiegħek. Għall-glorja tal-Missier
Bisem Ġesu Kristu, amen. U aħna nistidnukom ukoll biex wara li għettu din it-talba tibqawx waħidkom, hawnhekk hawn familja li ngħixu hekk din hija l-ħajja tagħna fi Kristu u li nintaqgħu nhar terba, nhar ta' Sibt, nhar ta' Ħadd ukoll fl-10, nhar terba u nhar ta' Sibt fis-7 u kważi kull ġurnata oħra jkollna xi ħaġa korsijiet f'din il-Knisja. Għalhekk tibqax waħdek, ejja u ikber magħna. Narawk u l-mulej iberikkom. Halleluja, grazzi Ġesu.